Insellmilkom jien Patri Marcello Ghirlando nistedinkom għal riflessjoni oħra mis-sensiela kwarta mal-kelma. Fil-fatt din hija s-seba' riflessjoni u qegħdin nimmeditaw ftit fuq il-fejqan fiżiku illi joffri Ġesu. Jekk tiftakru u għal min segwa l-aħħar kwarta mal-kelma, ġibna quddiem għajnejna lil Ġesu illi kisser il-morsa tal-mewt. Il-morsa tal-mewt li kienet ħakmet lil dik il-mara li kienet ilha 12 sena tbati bit-tnixxija tad-demm imma b'fidi kbira temmen u tasal biex tmiss tar fil-mantar ta' Ġesu u tfieq bil-qawwa tal-fidi tagħha. U ġibna wkoll quddiem għajnejna it-tfajla bint Ġajru l-kap tas-sinagoga li tmut imma li Ġesu jerġa' jagħtiha il-ħajja. Talita kum, Ġesu qabada minn ida u qajjimha fuq riġlejha, qajjimha għall-ħajja. Ġesu kapaċi jkisser il-morsa tal-mewt. Min jemmen fih jirċievi l-frott tal-passjoni u l-mewt tiegħu biex miegħu jaqum għal ħajja ġdida, dik il-ħajja frott il-qawmin tiegħu minn bejn l-imwiet. San Mark jagħtina fejqan fiżiku ieħor li Ġesu jagħmel f'żona pagana, l-fejqan tat-trux u l-imbikkel. Fil-fatt illum nixtieq naqra magħkom il-kapitlu 7 tal-Vanġelu skont San Mark mill-vers 31 sal-vers 37. Imma qabel ma naqraw bil ma nersqu b'devozzjoni, b'studju, b'riflessjoni lejn il-Vanġelu, ejjew ngħidu dik it-talba sabiħa lill-Ispiritu Santu flimkien mal-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu it-Tieni. Spiritu Qaddis, int il-ħarries tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Inti ssaffi dak kollu li jkisser il-bniedem. Inti timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti mħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int, Spiritu tas-sliem, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. Ejja, Spiritu Qaddis. Ejjew inkomplu nterqu il-paġni tal-Vanġelu skont San Mark u nisimgħu b'attenzjoni dak li jikteb l-Evanġelista fil-każ tal-fejqan ta' dan it-trux u mbikkel. Hekk jikteb San Mark. Ġesu reġa' telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir, għadda minn Sidon lejn il-baħar tal-Galilija fl-inħawi tad-Dekapoli. U ġibulu wieħed trux u mbikkel u talbuh iqegħdlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subgħih f'widnejh u messlu l-sienu bir-rieq tiegħu. Imbagħad refajnejh lejn is-sema, tniet tnejjida u qallu effata, jiġifieri infetaħ. U minnu fih widnejh infetħulu. L-irbit tal-sienu inħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd, iżda aktar ma wissihom aktar bdew ixandru. U mimlijin bil-għaġab bdew jgħidu kollox għamel tajjeb, jagħti smigħ lit-torox u kliem lill-imbikbin. Vanġelu sabiħ ieħor. Ejjew l-ewwel qabel kollox naraw il-kuntest ġeografiku. Ġesu kien għadu kif fejjaq, kien għadu kif ħeles fil-fatt eżorċiżmu anki jekk m'hemmx ma kienx hemm konfront max-xitan, dik it-tifla bil-qawwa tal-fidi ta' omma li kienet marret għal Ġesu, mara pagana, mara Siro Feniċja, Kananija, illi jemnet f'Ġesu u talbitu il-ħelsien ta' binta. Binti għandha xitan fiha.
U Ġesu bil-qawwa tal-fidi ta' dik l-omm ifejjaq lil din il-bint. Konna għedna meta riflettejna fuq dak l-eżorċiżmu illi Ġesu jisma' kull karba magħmula bil-fidi, b'mod partikolari din il-karba ta' din l-omm għall-binta. Interessanti li Ġesu jibqa' f'żona pagana il għaliex San Mark jgħid telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir, għadda minn Sidon u niżel lejn il-baħar tal-Galilija, però fuq in-naħa l-oħra, fl-inħawi tad-Dekapoli. Meta rriflettejna fuq l-imxajtan ta' Ġerasa, għedna illi dan kien jgħix fid-Dekapoli, fiż-żona fl-inħawi tad-Dekapoli, dawn l-10 tibliet pagani fejn ma kienux josservaw il-liġi ta' Mosè, għal-mentalità reliġjuża ludija dan kien pajjiż il-bogħod. Ftakru ftit fil-parabola tal-Iben il-ħali jew tal-missier ħanin. Liben imur f'pajjiż il-bogħod tant li jispiċċa jira l-żieqes, jira l-knieżer ħaġa illi l-liġi ta' Mosè ma kienx tippermetti. Ġesu jfejja allura dan it-truxum bikkem f'żona pagana. U meta jispjegalna dan il-kuntest ġeografiku, San Mark ovvjament jixtieq jgħaddilna messaġġ. Il-preżenza ta' Ġesu teħles mill-ħażen, xajtan ta' Ġerasa, ma l-preżenza ta' Ġesu tiftaħ il-widnejn u l-ħluq il-fom biex il-bniedem li jemmen jisma' l-kelma u jxandar l-ġubijiet ta' ħajja. Interessanti wkoll illi il-kuntest ta' din l-iskrittura hija nuqqas ta' fidi. Il-fatt ftit wara il-Fariżej jitolbu lil Ġesu jagħtihom sinjal mis-sema u Ġesu jgħid lill-Apostli biex joqogħdu attenti mill-ħmira ta' Erodi u l-Fariżej. Din il-ħmira kienet ħażen imlaqma fin-nuqqas ta' fidi fih. Imma ħanerġgħu lura għar-rakkont. Ġibulu wieħed truxum bikken u talbuh iqegħdlu idu fuq. Folla tan-nies iġġib it-truxum bikken jitolbu lil Ġesu iqiegħed idejh. Kienu jemmnu Ġesu kien kapaċi ifejja. Imma interessanti li f'dan ir-rakkont Ġesu juri delikatezza sabiħa immens ma' truxum bikken, kompassjoni kbira, ma xtaqx jagħmel spettaklu minnu, tantu hekk illi San Mark għalimna kif smajna Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subgħajh f'widnejh u messlu l-sienu bir-rieq tiegħu. Imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tniet tnejda u qallu effata, jiġifieri infeta. U minnu fih widnejh infetħulu l-irbit tal-sienu nħallu u qabad jitkellem sewwa. Osservaw isanna dram ċkejken, dram fatt wieħed. Ġesu illi idaħħal subgħajh f'widnejn it-truxum bikken iqegħdlu r-rieq tiegħu fuq fommu, isu bħal donnu Ġesu jrid ifhem li t-truxum bikken x'kien ser jagħmel. Kien ser jittrasmetti qawwa, il-qawwa tiegħu, qawwa ġejja minn Alla biex lilu jiftaħlu widnejh u jħollu il-sienu. Araw xi żmien, daħħal subgħajh f'widnejh u messlu l-sienu bir-rieq tiegħu. Bil-mod li seta' it-truxum bikken li ma setax jisma', li ma setax jitkellem, jifhem x'kien qed isir. Ġesu jitlob il-qawwa tal-Alla li San Mark jgħid Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema, tniet tnejda dik kienet ix-xewqa profonda tal-qalb tiegħu illi jfejjaq din il-persuna u jikmanda effata, infetaħ. Interessanti illi hawnhekk San Mark bħalma għamel fir-rakkont tal-qawmien ta' Bil Ġajru juża l-kelma li juża Ġesu bl-Aramajk.
Talita kum kien qalla lit-tifla bint Ġajru tfajla qiegħed ngħidlek hawnhekk bl-Aramiek jgħidlu infeta, effata. Ekku San Mark propju jaqadna ma' dan Ġesu mal-veru kliem ta' Ġesu li mal-popoli ovvjament kien juża l-lingwa tagħhom, l-Aramajk. Anki jekk il-Grik kien popolari ħafna jintuża ħafna tantu hekk l-Vanġeli, anzi l-kitbiet kollha tal-Ġdid Testament inkitbu bil-Grik, però Ġesu fil-ħajja ta' kuljum kien juża il-lingwa tal-poplu, l-lingwa tiegħu, l-Aramajk. Tal-każ San Mark ifakkarna x'ġiba testwalment kif inhi effata, infeta. U jseħħ il-fejqan. Widnejn infetħulu, l-irbit tal-sinu nħallu, u qabad jitkellem sewwa x'ismi. Fl-aħħar tal-Vanġelu San Mark jikkummenta li kienet ħaġa li għaġbet in-nies u mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu kollox għamel tajjeb għal Ġesu. Jew nistgħu nittraduċu mingħajr problemi, kollox għamel sabiħ. Is-sabiħ fl-Iskrittura huwa dak li huwa f'armonija perfetta mar-rida t'Alla. Ġesu kien f'armonija perfetta mar-rida t'Alla, il-mirakli, il-fejqan, l-eżorċiżmi tiegħu kienu f'armonija perfetta ma' dak li Alla xtaq għall-bniedem, allura Ġesu jagħmel kollox tajjeb, kollox sabiħ. U bdew jgħidu kollox għamel tajjeb, jagħti smigħ lit-torox u l-kliem lill-imdikbin. Però interessanti, Ġesu bħalma jagħmel dejjem fil-Vanġelu skont San Mark, b'eċċezzjoni tal-imxajtan ta' Ġerasa li bagħtu ixandar dak li Alla għamel miegħu ma' familtu u man-nies tad-Dekapoli, Ġesu jwissi biex ma jgħidu lil ħadd iżda aktar ma wissihom aktar bdew ixandru, forsi tgħidu ma Ġesu għaliex ma jħallihomx jgħidu. Xorta kienu jgħidu ma volja kienu wissihom biex ma jgħidux. Għax Ġesu ma xtaqx nistemmen fih minħabba l-fejqan u l-eżorċiżmi. Ġesu ried li n-nies isiru jafuh ftit u jemmnu b'mod partikulari fih meta jingħata għalina fuq is-salib, fuq il-Kalvarju. Jisu bħal donnu Marku jixtieq jax-xewqa ta' Ġesu li l-bniedem jasal għall-fidi mhux quddiem l-eġubijiet ta' Ġesu, dawk importanti ma mhumiex kollox, imma quddiem is-sagrifiċċju, ġest estrem tal-imħabba ta' Ġesu fuq is-salib. Meta flimkien maċ-ċenturjun jistedinna ngħidu dan huwa tassew li benta. Fejqan li jseħħ żona pagana fejn hemm Ġesu jinfetħu l-widnejn u jinħallu l-ilsna. Jinfetħu l-widnejn biex jisimgħu il-kelma tal-Alla, jinħallu l-ilsna biex jifaħru lill-Alla għall-leġubijiet ta' mħabbtu bil-kliem u bil-ħamin. Intom tafu li din il-kelma effata infetaħ tagħti isem lil-rid xkejken fis-sagrament tal-Magħmudija, ir-rid tal-effata. Meta s-saċerdoti u d-djakri jew anke l-lajk min qed jamministra l-Magħmudija imiss il-widnejn u l-fom tat-tarbija jew tal-adult li se jkun ser jitgħammet u jgħid it-talba tant sabiħa il-mulej Ġesu li fetaħ widnejn it-torox u ta' d-don tal-kelma lill-imdikbin ma jdumx ma jiftaħlek widnejk biex tisma' l-kelma tiegħu u biex tfommok ix-xandar l-ġubijiet tagħna. Aħna mamdin widnejna miftuħin u l-sinna maħluq. Forsi tajjeb quddiem dan il-Vanġelu tant sabiħ jitolbu l-mulej jkompli jiftħilna widnejna fil-konfużjoni tal-istormi ta' żminijietna. Jiftilna widnejna biex nisimgħu il-kelma li tagħti l-ħajja, il-kelma tiegħu, u biex bil-sinna u bħajjitna nfaħruha l-leġubijiet ta' mħabbtu u nxandru il-ġmiel
tal-Vanġelu bil-qawwa tiegħu. Insellilkom.